It-tnejn tard wara nofsinhar il-mexxi Laburista Joseph Muscat żar Fondazzjoni Nazzaret fiż-Żejtun li taħdem mill-qrib ma' persuni b'diżabilità. Fondazzjoni li twaqfet fl-1995 minn Dunanġ Sejkel. F'din iż-żjara Joseph Muscat ħabbar proposti ġodda intiżi lejn il-persuni b'diżabilità. Gvern ġdid qed jipproponi li jissaħħu ir-riżorsi li jingħataw lill-Aġenzija Support kemm b'allokazzjoni finanzjarja kif ukoll billi tingħata l-għajnuna kollha meħtieġa fil-ħin minn entitajiet oħra governattivi. Għal dan il-lab mod partikolari beħsibna nagħmlu investiment ikbar fit-taħriġ tal-ħaddiema u l-persuni kollha konċernati biex ikomplu jittjiebu fil-ħiliet tagħhom. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jemmen li l-ħajja indipendenti ta' persuni b'diżabilità tista' titjieb ferm aktar. Għalhekk gvern ġdid qed jipproponi li jiżdiedu u jittejbu ir-riżorsi allokati taħt is-servizzi ta' independent living. Gvern ġdid jinvesti aktar biex jissaħħu l-iskemi eżistenti ta' supported employment. Ma' dawn l-inċentivi, Joseph Muscat ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Laburista se jħabbar aktar inizjattivi ħalli jinċentivaw lil min iħaddem jimpjega persuni b'diżabilità. Nemnu li r-rwol tal-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol mhux biss jgħin biex jkabbar l-ekonomija imma hemm id-dinjità tax-xogħol. Joseph Muscat irriafferma l-proposta Soċjetà Ġusta fejn gvern ġdid jara li jkun hemm djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità, speċjalment għal meta jiġu nieqsa l-ġenituri tagħhom. Tintuża s-sistema ta' trust funds u l-wirt li ġenituri jgħaddu lil uliedhom ma jiġix intaxxat. Joseph Muscat qal li Fondazzjoni Nazzaret kienet font ta' ispirazzjoni għal Partit Laburista. Naħseb jekk qatt kien hemm bżonn ta' konvinċiment tal-benefiċċji enormi illi fija l-idea ta' djar komunitarji fejn jistgħu jgħixu flimkien persuni bi bżonnijiet partikolari, naħseb il-Fondazzjoni Nazzaret turi kemm dan huwa mhuwiex esperiment, huwa proġett illi jirnexxi. Angelo Zara, l-President tal-Fondazzjoni Nazzaret, iddeskriva l-proposti tal-Partit Laburista għal qasam tad-diżabilità bħala tajbin ħafna u li se jkunu ta' spalla għal persuni b'diżabilità. Meta tara mbagħad niftehmu l-Gvern se jidħol biex jgħin jagħti spalla lin-nies adegwata, naħseb li hija xi ħaġa sublimi. Fondazzjoni Nazzaret kienet minn tal-ewwel f'pajjiżna li daħlet il-kunċett ta' djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Illum il-ġurnata Fondazzjoni Nazzaret għandha b'kollox 3 djar li fihom b'kollox jgħixu 28 persuna.